Uffiċjal tal-Pulizija li kien jaħdem fis-sezzjoni ta' traffiku għamel rapport formali li kien qed jiġi meddet hekk kif qed tkompli t-tfittxija għal min seta' kixef ir-racket li kien għaddej f'din is-sezzjoni u sezzjonijiet oħra tal-korp. Il-Journal Times of Malta jirrapporta li dan l-uffiċjal partikolari kien ħallas sezzjoni ta' traffiku wara nuqqas taqbil ma' surġent, l-istess surġent li hu suspettat li kienet jikkoordina l-abbuż fl-overtime ta' eluf ta' euro għal sara li qatt ma saret. Meta ħarġu dawn l-istejjer dan l-uffiċjal safa bombardjat minn messaġġi ta' teddid u tajjir għax qed ikun suspettat li hu kien il-whistleblower li kixef l-akkużi. It-tajjir u t-teddid issa laħqu livelli li l-pulizija kellu jagħmel rapport uffiċjali li qed jingħata fastidju fuq il-post tax-xogħol. Is-sigħat li ġejjin mistennejja jkunu kruċjali sabiex l-investigaturi jagħmlu l-pass li jmiss brabta mal-iskandlu li nkixef fil-korp tal-pulizija. L-istazzjoni jista' jikkonferma li ħafna mill-pulizija li allegatament wettqu dawn l-abbużi reġgħu ingħataw il-police bail. Skont l-aħħar dettalji dwar l-investigazzjoni kien hemm uħud li abbużaw mis-sistema għal żmien qasir filwaqt li abbużi oħrajn ilhom għaddejjin is-snin.